Issib filgħodu il-Gvern kompla bl-attakki sistematiċi fuq il-ġudikatura fuq il-Maġistrat Gabriella Vella u issa saħansitra fuq xogħla. Dan kif mhux biss il-Labor qed jimmina l-professjonalità tal-Maġistrat Vella għal sempliċi raġuni li proċediet u għalqet l-inkjesta tal-Vitals immissa qed jinxteħtu dubji serji dwar il-kontenut tal-istess inkjesta qabel biss din ġiet ippubblikata. Issib filgħodu f'kollegament telefoniku mal-Professur Andrew Azzopardi fuq l-istazzjon tar-radju RTK, il-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard kompla jixħet id-dubji dwar il-kontenut tal-istess inkjesta kif din tinsab fidejn l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija. Għalkemm il-ġimgħa Bernard Grech insista li anke Roberta Bela ra din l-inkjesta. Mistoqsi jekk għandux fiduċja fil-kontenut tal-inkjesta Vitals, il-Ministru Attard saħaq li m'għandux serenità u stidel li l-poplu jiġġudika fost l-istaġib tal-Professur Azzopardi għal tali risposta. Mhux it-timing insieħ, it-timing huwa indikattiv ukoll. Jiġifieri qed ngħidu aħna li għandna dubju fuq it-timing, la taħseb li għandna ħajtina s-serenità li nistriħu kompletament fuq riżultanti, naħseb ħajkollha bearing, u għalhekk aħna trimina l-inkwittana. Attakk illi kompla man narrattiva tal-Prim Ministru mexxej tal-Labor Roberta Bela li quddiem il-qorti l-ġimgħa filgħodu saħaq illi mhux se jistrieħ fuq l-inkjesta u se jimxi bil-ġudizzju tiegħu. Filwaqt illi mhux jeskludi li l-kontenut se jagħtih serħan il-moħħ. Ċertament kull deċiżjoni li se nieħu jien se noħodha skont il-ġudizzju tiegħi. Mhux se nistrieħ fuq dak li qalet l-inkjesta. Jekk għandek maġistrat inkwirenti illi il-data għażlita biex tinfluwenza timeline politiku jew riżultat elettorali se jkolli ftit ta' dubju fis-serħan il-moħħ tiegħi jekk ukoll il-mertu ngħidu f'partijiet minnu mhux neċessarjament id-deċiżjonijiet fil-mertu kollha jintkellhom xi lan ukoll li jintużaw għal dak l-iskop. Intant issib filgħodu Andrew Azzopardi staqsa lill-Ministru tal-Ġustizzja minnu l-establishment Battart jibqa' ma jweġibx. Min huma l-establishment? Tin in-nies li semmijiet tan-nies. Ħanejlek, bdiet tal-establishment naħseb kulħadd huwa ben konsapevoli minnu l-establishment, imma ħadd tiġi mistoqsija retorika minnu l-establishment, jiena naħseb inti taħtajb minnu l-establishment Andrew. U għanna ma ta' nitkellmu. Skont Roberta Bela, l-establishment huma l-istituzzjonijiet u saħansitra ta' xifhem li huma wkoll partijiet mill-medja. L-establishment huwa magħruf magħmul minn biċċiet minn istituzzjonijiet differenti u minn persuni li huma differenti li għandhom interessi varji. Hemm sezzjonijiet tal-medja li jidher għandhom għarfien aktar minni, mhux sezzjonijiet tal-medja biss, l-establishment innifsu. Intant, l-ex Prim Ministru Joseph Muscat maċċettax li attendi għall-intervista fuq l-RTK ta' minkejja li kellu stedina minant Andrew Azzopardi.